L-Odwa tajba, nilqakom ma' ċelebrazzjoni tal-Quddisa, illum 8 ta' April, l-erba tal-ġimgħa mqazza. Iċ-ċelebrant dal-għodu huwa l-Isqof Joseph Galjakurmi. Matul din il-Quddisa ser nitolbu b'mod speċjali għal dawk li f'dawn iż-żmenijiet għaddejjin minn diffikultajiet fi żwieġ u għal dawk li mhux jaraw lil uliedhom minħabba problemi fil-familja. Nitolbu biex il-mulej jgħinhom, ikun magħhom fid-tbatija tagħhom u fl-istess ħin ifittxu l-għajnuna li jeħtieġu. Nitolbu flimkien mal-Isqof. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Fil-bidu ta' din il-Quddisa u tiegħi narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Int li kont mibgħut biex tfejjaq il-bnedmin ta' qalbhom niedma mulej ħniena. Int li ġejt biex issejjaħ lill-midinbin Kristu ħniena. Int li qiegħed fil-lemmin tal-Missier biex tidħol għalina mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, int biex teħlisna mis-seta tal-għadu tagħna, rid li ibnek jieħu l-mewt tas-salib għalina. Għati lilna għaddejja tiegħek il-grazzja tal-qawmien għall-ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajija. Sid il-mulej ta' ninsien ta' wieħed jitgħallem biex nara f'nejn lil għajjien b'xi kelma. Ta' kull filgħodu iqajjimni l-widinti biex nisma' bħal wieħed jitgħallem. Sid il-mulej fetaħ li widinti u jien ma webbistx rasi, ma rġajtx lura. Tajt dari lil dawk li kienu jsawtuni, ħaddejja lil dawk li kienu nitfuli l-ħiti. Ma ħbejtx wiċċi mit-tajjir u l-bżieq. Sid il-mulej jgħinni, għalhekk ma nitħawwaġġ, għalhekk għamilt wiċċi bħażniet. Jien naf li ma jkollix minn xi nistħi. Dak li għamel ġustizzja miegħi jinsab fil-qrib. Min se joħodha miegħi? Ħa noqogħdu għal ħaq flimkien. Min hu kontrija? Ħajjer saqlejja. Ara, sid il-mulej jgħinni. Min se jagħtini tort? Il-kelma tal-mulej. Għas-salm inwieġbu flimkien, o Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni. O Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni. Għax minħabba fik qiegħed nilqa' maqdir u l-mistħija tiksili wiċċi. Sirt barrani għal ħuti u liet ommi ma jarfunix. Għax il-ħeġġa għal darek fnitni. It-tajjir ta' min jajjar lilek waqa' fuqi. Ngħidu flimkien, o Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni. It-tajjir qasam li qalbi u fnini. Fittixt min jadirni u ma sibt il-ħadd. U min ifarraġni u ma kelli l-ħadd. Tawni bikel il-velenu. Sqewni il-ħall meta kont bilaċ. Ngħidu flimkien, o Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni. Infaħħar l-isem ta' Alla blana, inkabru bana ta' rat il-ħajr. Ekk jaraw l-imsejkna u jifirħu, u tagħmlu l-qalb intom li tfittxu lill-Alla. Għax jisma' l-fqajrin il-mulej, ma jistmenx l-imjassrin tiegħu. Ngħidu flimkien, o Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni.
għalik, Sultan tagħna, int biss ħennejt għalina fl-iżbalji tagħna. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien wieħed mit-12 jismu Ġuda l-Iskarjota marrant il-qasisin il-kbar u qalilhom xi tridu tatuni u jien nagħtikom il-Ġesu f'idejkom. U huma tawh 30 biċċa tal-fidda bħala ħlas. Minn dak il-ħin beda jfittex okkażjoni tajba biex jagħtihom il-Ġesu f'idejhom. Fl-ewwel jum tal-għażmi d-dixxipli resqu lejn Ġesu qalulu fejn tridna inħejjulek l-ikla tal-għid. U qalilhom morru l-belt tant it-tali u jgħidulu għallek li mallem is-sija tiegħi waslet jien se nagħmel l-ikla tal-għid għandek mad-dixxipli tiegħi. Id-dixxipli għamlu kif ordnalhom Ġesu u ħejjew l-ikla tal-għid. Għal-ħin ta' filgħaxija għad fuq il-mejda flimkien ma' 12 u waqt li kell qal tassew ngħidilkom li wieħed minnkom se jitradini. Huma bdew isewdu qalbhom ħafna u kull wieħed minnhom beda jsaqsih jaqgħu jien mulej. U Ġesu weġibhom dak li mit idu u jbill il-ħobs fi plat wieħed miegħi, dak li se jitradini. Bin il-bniedem imur kif hemm miktub fuqu, imma ħażin għalih dak il-bniedem li permess tiegħu bin il-bniedem ikun moti f'idej l-edewwa. Kien ikun aħjar għalih dak il-bniedem li kieku ma twilet xejn. Qabeż Ġuda dak li tradih u qallu jaqgħu jien Rabbi. Wieġbu Ġesu int qiegħed tgħidu. Il-kelma tal-mulej. Tletin biċċa tal-fidda kien il-prezz illi il-qassisin il-kbar taw biex jistgħu jagħtu lil Ġesu, jieħdu lil Ġesu minn Ġuda. 30 biċċa tal-fidda kien il-prezz illi fl-Antik Testament kien bih stmat skjaf. Daqshekk stmaw lil Ġesu il-qassisin il-kbar. Laqas kien il-prezz, ġifieri kien inqas mill-prezz tal-fwieħa li Marija kienet użat biex dilket riġlejn Ġesu u dikinhar Ġuda l-Iskarjota kien il-menta u qal kieku dan imbieħ il-flus setgħu ingħataw lill-foqra. Dawk it-300 dinar kienu jiswew biċċ iktar mit-30 biċċa tal-fidda. Ifakrek dan dak li kien qal Ġesu ma tistawx taqdu lill-Alla u lill-flus f'ħin wieħed. Imma it-tradiment ta' Ġuda jidher fil-kruwa tiegħu propju meta Ġesu jitkellem fuqu waqt l-ikla tal-għid. Għax din l-ikla l-iskop kien anki li jaqqad flimkien l-12 u hemmhekk ikellimhom fuq l-imħabba ta' xulxin, fuq l-għaqda, fuq li jkunu l-kol ħaġa waħda. U fl-istess waqt jgħid li hemm xi ħadd minnhom li se jitradih. Mhux biss, imma meta Ġesu jgħid għax isaqsuh it-12 wieħed jibdew jgħidulu jaqgħu jien
jgħidilhom dak li se jbill il-ħobż fil-platt miegħi, dak kien sinjal ta' imħabba, kien sinjal ta' ħbiberija intima li tagħmel hekk. Proprju f'dak il-waqt Ġesu jitkellem fuq it-tradiment biex juri kemm it-tradiment ta' Ġuda kienet xi ħaġa kera, xi ħaġa verament ħażina illi tara fil-kruwa tagħha meta tara propju hawnhekk waqt l-ikla tal-Għid. Imma l-ħasra hi li meta Ġuda wara li tradixxa lil Ġesu intabaħ bl-iżball u jgħid l-Evanġelu ta' San Mattew li qal mar jgħid il-qassisin il-kbar ittradejt demm bl-ħtija u dawk it-30 biċċa waddabhom fis-santwarju, imma mbagħad maret hemm ħajtu. Qata' qalbu mill-ħniena ta' Alla. Seta talab maħfra il-Ġesu bħalma għamel Pietru meta ċaħdu 3 darbiet, imma qata' qalbu mill-ħniena ta' Alla. Tant ma kienx fehem l-iktar ħaġa importanti f'Ġesu li ġie biex iwassal l-imħabba, il-ħniena u l-maħfra ta' Alla illi qata' qalbu. Ġuda jallimna ħafna, mhuwiex hemm bħala karattru biex aħna niġġudikaw lilu, dika il-ġudizzju dejjem f'idejn Alla, mhux aħna. Imma jallimna li aħna kull dnub li jifridna minn Alla huwa tradiment. Maħniex nażlu lil Alla minflok nażlu xi ħadd jew xi affarijiet oħra minfloku. Ma jallimna wkoll kemm importanti li aħna narfu id-dnubiet tagħna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Li aħna qatt ma naqtaw qalbna mill-ħniena ta' Alla. Għamilt x'għamilt, Alla dejjem qed jistennik lura biex iwassallek l-imħabba, il-ħniena u l-maħfra tiegħu. U aħna li kultant naqtaw qalbna u aħna li kultant ma naħfrux lil nfusna, imma Alla jaħfrilna u dejjem jistennina. U din l-istorja traġika ta' Ġuda tallimna kemm importanti li aħna nkunu konvinti li Alla jaħfrilna, li Alla iwasslinna l-imħabba u ħniena tiegħu u li aħna rridu niftħu qalbna liha. Nitolbu l-mulej, speċjalment dawn il-ġranet meta għadha nibdew dan it-tridu dawn il-3 ijiem imqazza fil-ġimgħa mqazza. Nitolbu l-mulej biex aħna narfu dak li jfisser il-misteru tal-passjoni, il-mewt u l-qawmien ta' Ġesu. Li Ġesu għadda minn dan kollu biex lilna jsalvana mid-dnub tagħna u jwasslilna l-imħabba, il-maħfra u l-ħniena tiegħu. U issa nresqu t-talbiet tagħna lil Alla b'fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek wejna biex tkompli twassal l-imħabba u l-ħniena tagħna lill-bnedmin kollha. Nitolbu.
Nitolbuk għal dawk kollha li huma morda u għal dawk li qegħdin iduru bihom, nitolbu għat-tobba, għall-infermiera, għall-ispiżjar, għall-operaturi fil-qasam tas-saħħa. Nitolbu għal dawk kollha li qed jagħtu anki servizz essenzjali fis-soċjetà bħal pulizija, l-armata, il-protezzjoni ċivili u tant nies oħra li jridu jaħdmu f'oqsma differenti għal ġid tal-bnedmin u għal ġid tas-soċjetà. Nitolbu biex aħna dejjem nożżu l-ħajja mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu mulej biex titnissel fina dejjem qalb li tkun miftuħa għal ħniena, għal maħfra u għall-imħabba tiegħek. Nitolbu għal familji kollha, nitolbu mod speċjali wkoll għal miżewġi li għandhom diffikultajiet fil-ħajja ta' żwieġ, għal dawk li għaddejjin minn problemi fil-ħajja tal-familja, jew dawk li ma qas jistgħu jaraw jew jikkuntattjaw anki m'għandhomx kuntatt ma' wliedhom propju minħabba il-problemi fil-ħajja tal-familja. Nitolbu mulej biex jagħtihom l-għajnuna sħiħa tiegħu. Nitolbu għas-saċerdoti, għar-reliġjużi fil-ħidma pastorali tagħhom. Niftakru f'dawk anki li qed jaħdmu fl-isptar u f'postijiet oħra, imma wkoll dak li qegħdin jaqdu b'mod differenti il-ħidma pastorali tagħhom anki billi jżommu kuntatt u jwasslu l-inkoraġġiment lil nies illum f'dis-sitwazzjoni diffiċli qegħdin ngħixu fiha. U nitolbu għal dawk il-mejtin li għaddew għal ħajja ta' dejjem biex inti mulej tilqahom fi ħdanek u tagħti il-faraġġ u l-għajnuna lill-familji tagħhom. Mulej Alla tagħna ilqa' t-talb li qed nagħmlullek illum u żommna dejjem taħt il-ħarsien tiegħek bi Kristu Sidna. Imbirek int, mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-ardu xogħol il-bniedem li minnu isir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek int, mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jissir għalina x-xorb tar-Ruħ. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek u fi ħnina tiegħek għatina li niksbu l-frott ta' kull ma qegħdin nagħmlu fġieħ il-misteru tal-passjoni ta' ibnek li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej missier Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Wasslu l-jiem li fihom niċċelebraw il-passjoni li biha ibnek salvana u l-qawmin glorjuż tiegħu mill-imwiet, jiem li fihom issir ir-rebħa fuq is-supervja tal-għadu qadim tagħna u nfakru l-misteru tal-fidwa li tagħna Ġesu Kristu Sidna. Bil-ħtajja kollha tal-anġli ferħana l dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek, flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna
waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismawit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, wasanna fl-ola tas-smawiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, wasanna fl-ola tas-smawiet. U Alla int sa mill-ħolqien tad-dinja tagħmel kull mu meħtieġ biex il-bniedem ikun qaddis bħalek. Ħares għalhekk lejn dan il-poplu tiegħek li nġabar hawn u sawwab il-qawwa tal-Ispirtu tiegħek fuq dawn l-offerti biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' ibnek il-Għażiż Ġesu Kristu Sidna li fih aħna il-koll uliedek. Meta konna mitlufin u ma stajniex aktar nesqu lejk, int ħabbejtna b'imħabba li ma bħala. Ibnek il-Għażiż li huwa waħdu l-ġust tali lu nnifsu fidejna u ma stmerx li jkun imsalla palina. Iżda qabel ma fetaħ idejh fuq is-salib bejn is-sema u l-art biex ikun sinjal għal dejjem tal-patt tiegħek magħna, rid jagħmel l-ikla tal-għid mad-dixxipli tiegħu. U waqt li kien fuq il-mejda ħa il-ħobs ratt il-ħajr birek qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kullu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaw li kien jaf li se jħabbeb kollox fih, bid-demm li kien se jxerred fuq is-salib bħal kalċi mimli-nbit, reġa' ratt il-ħajr taħ lill-ħbieb u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerred għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, salvana int u salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmien tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu t-tifkira ta' Ġesu Kristu li hu lejt tagħna slim tas-sew għalina u niċċelebraw il-mewt u l-qawmien tiegħu għall-ħajja waqt li qegħdin nistennew il-jum għażiż tat-tieni miġja tiegħu, nofrulek u Alla fidilu veru din il-vittma li tikseb għal bnedmin kollha l-grazzja tiegħek. Omm issir l-aktar ħanin, fit-tieba tiegħek ħares bħarsa taħnina lejn dawk li qed torbot miegħek għax qed tagħtihom li jissieħbu f'dan is-sagrifiċċju waħdini ta' Kristu. Bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tiegħek għamel li jingħaqdu f'ġisem wieħed biex fih tintemm kull firda bejniethom. Żommna l-koll fema waħda u qalb waħda mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Mario, miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli. Inna nħejju l-miġja ta' saltnatek, sa ma tasal is-sija li nidru quddiemek qaddisin fost il-qaddisin tas-sema, mal-Verġni imqazza Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostli maħutna mejtin li aħna nafdaw aħnina tiegħek. Imbagħad mibdulin f'ħolqien ġdid u meħlusin minn kull taħsir, inkunu nistgħu tassew fiċ-ċokon tagħna irroddulek il-ħar ta' Kristu ibnek li jgħix għal dejjem. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, affrinna tubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la daħanniex fi tiġrib, iżda ħlissna mid-deni. Eħlissna nitolbuk mulej minn kull deni,
Atina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muni Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li intrid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu il-paċi lil xulxin. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Muli Ġesu Kristu binalla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu, int tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem quddiem qaddis tiegħek eħlisni miħtijiet ikollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fid-dil għalik mandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Danu il-ħaruf ta' danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. O Alla li tista' kollox wetta l-qlub tagħna fit-tama li Int bil-mewt ta' ibnek bħala bniedem għad tatina l-ħajja ta' dejjem kif juruna il-misteri qaddisa li jiċċelebrajna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inselmu issa lil Marija bit-talba ta' Salve Regina u nitolbuha biex tkompli tħarisna fir-ruħ u ġisem, tgħinna wkoll fil-mumenti diffiċli tal-ħajja tagħna biex tagħtina tassew il-paċi tal-mulej f'qalbna. Nitolbuha speċjalment fil-mumenti ta' biża', ta' ansjetà, ta' dwejjaq li jkollna biex tkun hi l-omm li takkumpanjana u tmexxina aktar fit-triq is-sewwa. Slima lik Sultana, tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik, lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva, lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wied ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena, urina wara dan at-turufnament lil Ġesu frott imbierek ta' ġuf tiegħek, o ħanina o pija o ħelwa Verġni Marija. Fit-tmiem iċ-ċelebrazzjoni tal-Quddisa, ninformakom li f'dan iż-żmien ukoll il-Moviment ta' Kana qiegħed joffri servizz għal dawk li għaddejjin minn diffikultajiet fil-familja u fiż-żwieġ u li jeħtieġu għajnuna. In-numri fejn wieħed jista' jċempel huma 2223 8000 jew mobile 7901 1435. Illum dan is-servizz huwa offrut mis-satejn ta' wara nofsinhar il-quddiem. Għada filgħodu nibdew it-tridu tal-għid bil-funzjonijiet ta' ħames ix-xirka. Fid-9:09 ta' filgħodu ikonna il-liturġija tas-sigħat. Fil-5:09 ta' filgħaxija qudiesa u adorazzjoni mill-kurja tal-Arċisqof u fit-8:09 ta' filgħaxija 7 waqfiet ma' Ġesu mill-Katedral tal-Imdina. Il-lejla ser ninaqdu mas santwarju tal-Madonna ta' Pinu għal servizz penitenzjali u wara Via Crucis mill-Olja ta' Ammar immexxi mill-Isqof Mario Grech b'meditazzjonijiet tal-Papa Franġisku. Grazzi tal-attenzjoni, il-kumplament tal-jum it-tajjeb.